Meta qed ninsistu li għandha tkun inkjesta maġisterjali li twassal biex issir ġustizzja, dik ir-responsabbiltà li rikjesta minna, għax dik l-inkjesta li ħatwassalna biex persuni jaffaċċjaw il-ġustizzja. L-ebda inkjesta oħra ma twassal biex persuni jaffaċċjaw il-ġustizzja fil-qrati u għalhekk l-insistenza tagħna. Kien dan il-messaġġ tal-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard waqt li kienet jiġi intervistat fil-programm Pjazza fuq One, dan kif kienet jiġi diskuss il-każ li involva l-mewt ta' John Paul Sofija. Fil-fatt il-Ministru Attard tenna kif hi inkjesta maġisterjali li twassal biex il-persuni responsabbli jiffaċċjaw il-ġustizzja. Huwa rrimarka wkoll kif jekk tinħatar inkjesta pubblika, ħadd ma jista' jagħti serħan il-moħħ li aktar il qudiem din ma tippreġudikax il-perkors tal-ġustizzja brabta ma' dan il-każ. Xi garanzija jtuna illi dik l-inkjesta pubblika kif suġġerita mill-oppożizzjoni, televised jew fuq l-internet fuq it-television, jew kellha pubblika għaliex tkun irrapportata. Mhux se tippreġudika l-perkors tal-ġustizzja. Li mhux se tintuża minn dawk li rridu jiffaċċjaw il-ġustizzja biex jevitaw il-ġustizzja. Ħabba Għax jużawha bħala preġudizzju. ħabba preġudizzju, ħabba possibilità ta' ksur tal-drittijiet fundamentali tagħhom, ħabba right of fair hearing, u ħanejdek dan mhux xi kunċetti ġodda fl-istorja ta' pajjiżna. Attard spjegaw wkoll x'tinvolvi inkjesta maġisterjali. Inkjesta maġisterjali x'inhuwa? Huwa proċess ta' tħarriġ ġudizzjarju. Sewwa. U dak li qed jagħmel il-maġistrat fiċ-ċirkostanzi qed jaħtar l-esperti u qiegħed jagħmel ukoll jara min għandu jixhed fl-inkjesta biex propju jippreserva x-xhieda, l-evidenza u għandu setat ukoll fil-liġi, Karl. Għandu setat fil-liġi li jħarreg, jarresta persuni biex ikunu jistgħu jikkoperaw miegħu fl-istess inkjesta u għal daqstant għandu wkoll il-mezzi kollha li tagħtih il-liġi li appunta fid-diskrezzjoni kollha tiegħu. Li esperti jrid. Irrimarka wkoll kif fost oħrajn inkjesta pubblika taħdem fost il-parametri tat-termini ta' referenza, dam differenza l-inkjesta maġisterjali li tistħarreġ b'mod iktar wiesa'. Hawnhekk kif diġà spjegajt f'inkjesta bil-maġistrat, m'għandha l-ebda limitu ta' fejn għandha tistħarreġ il-maġistrat inkwirenti. M'hemm l-ebda limitu. Jiġifieri m'hemm l-ebda termini ta' referenza li b'xi mod jew ieħor jipprekleduha milli Tista' tistħarreġ kollox. milli tistħarreġ anke sitwazzjonijiet li waslu għal deċiżjonijiet amministrattivi, għal deċiżjonijiet ta' policies. Mill-banda l-oħra l-inkjesta pubblika. Hemm termini ta' referenza. Hemm termini ta' referenza li jridu imexxu Jaħdmu fiha. u jaġixxu fil-parametri ta' dak it-termini ta' referenza. Sa dan it-tant Attard fil-waqt li tenna l-fiduċja tiegħu fil-maġistrati inkwirenti li hi responsabbli minn din l-inkjesta, sostna li d-dewmien biex din tingħalaq mhuwiex aċċettabbli.